Kolombjana ta' 33 sena li toqgħod l-imtarfa tilfet ħajjitha traġikament f'inċident ta' traffiku bil-motur fir-Rabat filwaqt li mara oħra tinsab l-isptar tissielet għal ħajjitha. Il-każ seħħ tlieta fil-għaxija ftit qabel il-11 fit-triq it-Tagħbija kif il-pulizija ġiet infurmata li mutur ta' tip Honda tilef il-kontroll u spiċċa jitkaxkar mal-art. B'konsegwenza illi iż-żewġ nisa spiċċaw biġrieħi serji mixħutin f'nofs ta' triq. Sewwieqa tal-mutur kienet mara ta' 31 sena mill-Kolombja residenti Witilajn illi għal xi raġuni tilfet il-kontroll tal-mutur bil-konsegwenza illi ħabtet farblu. Fil-post ġie msejjaħ tim mediku sabiex jassisti lil barranin bl-ambulanza tieħu lis-sewwieqa l-Isptar Mater Dei fejn aktar tard ġiet iċċertifikata li ġarbet ġrieħi serji u tinsab fil-periklu li titlef ħajjitha. Il-passiġġiera illi kellha magħha fuq il-mutur sfortunatament ġiet iċċertifikata mejta fil-post. Bl-inċident ġie infurmat il-Maġistrat tal-Assa ġew mifsut il-ħatar inkjesta filwaqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Aktar tard, il-vittma ta' 33 sena ġiet identifikata bħala Kristi Robles imwielda fil-kapitali Kolombjana Bogotà. Dan l-inċident traġiku kien it-tielet wieħed ta' xorta tiegħu f'temp 24 siegħa. Fl-istess jum raġel Indjan miet wara ħabta ħedhom f'Ħażebbuġ filwaqt illi xi sigħat wara mara anzjana tilfet ħajjitha wara li ntlaqtet minn van illi kienet jirriversja f'ħal-qormi. Intant, permezz ta' post fuq Facebook, it-tabib tal-emerġenza Michael Spiteri insista għal aktar attenzjoni u kawtela mis-sewwieqa u appella sabiex nżommu f'moħħna dejjem is-sigurtà tagħna u ta' ħaddieħor sabiex naħsbu qabel naġixxu. It-tabib Spiteri insista illi bħala pajjiż wasal iż-żmien illi ninbidlu u l-bidla trid tibda minn kull wieħed u waħda minnha.